Għal tul ta' żmien, id-diversi vittmi li mietu fis-siti ta' kostruzzjoni ġew minsija u saru biss numri, iżda kien hemm li rrifjutat li bina jsir biss numru ieħor fl-istatistika. Isabel Bonnici rrid li l-poplu sħiħ kemm l-imħabba tal-omm b'saħħitha. L-editur tat-Times din il-ġimgħa fisser kif wara li Gian Paul Sofia li tilef ħajtu fis-sit ta' kostruzzjoni ta' Kordin f'Diċembru tal-2022, Isabel Bonnici kienet determinata li bina ma jiġix minsi bħal kull vittma ieħor u riedet tiġib ġustizzja għall-bina kif ukoll tagħmel li tista' sabiex dak li ġara l-bina ma jerġax jiġri. Isabel Bonnici saret ispirazzjoni għal pajjiż kollu kif ukoll katalista għall-bidla. Imma kellha ebda aspirazzjoni pubblika, iżda għamlet kollox b'imħabba l-bina u saret wiċċ il-ġustizzja għall vittmi tal-kostruzzjoni, tant ġildet sabiex min għandu tort jerfa' responsabilità. Iltaqat ma' diversi politiċi u attivisti sabiex jingħaqdu magħha fil-ġlieda għall-ġustizzja, kif ukoll stiednet il-midja fid-dar tagħha stess biex tispjegala l-inkjesta pubblika neċessarja. L-istess inkjesta pubblika li l-Prim Ministru Robert Sabela u l-Gvern Laburista vvotaw kontra. Meta kienet waħedha quddiem mill-Parlament b'tama li forsi l-Gvern jagħmel l-għażla tajba, iżda dakinhar għażel li jivvota kontra l-mozzjoni mresqa mill-Partit Nazzjonalista. Kien f'dan il-punt meta Isabel Bonnici ma baqgħetx waħedha. Ikomplet tiġġieled u magħha il-poplu sħiħ ingħaqad warajha meta sejħet Velja sabiex il-Gvern ibiddel id-deċiżjoni tiegħu. Wara li eluf ta' Maltin ingħaqdu magħha quddiem Kastilja, il-Prim Ministru għamel U-turn u spiċċa xorta kellu jsejjaħ inkjesta pubblika għalkemm staħa juża dak il-kliem u sejħilha inkjesta amministrattiva. Minkejja li l-Prim Ministru sostna li l-inkjesta maġisterjali kienet biżżejjed, l-inkjesta pubblika rrid kemm Bonnici kellha raġun, tant li tiġi ħarġu diversi nuqqasijiet li hemm fl-industrija tal-bini. It-Times tgħidilli l-istorja ta' Isabel Bonnici turi kemm importanti li titkellem kontra l-inġustizzi u li tibqa' reżiljenti u li anke persuna waħedha tista' tkun katalista għall-bidla. Din l-istorja ta' reżiljenza ir-raġuni għaliex it-Times of Malta għażlet Isabel Bonnici bħala l-persuna tas-sena tal-2023 u jrid kif l-imħabba tal-omm tirbaħ fuq kull ħaġa oħra u timbuttak sabiex tagħmel affarijiet li qatt ma ħsibt li tagħmel, speċjalment fl-iżjed mumenti diffiċli f'ħajtek.